Iktar minn 850 applikazzjoni minn studenti li ma għaddewx mill-eżamijiet fil-livell ordinarju tas-SEC ġew sottomessi għand l-Aġenzija Jobs Plus illi din is-sena wkoll organizzat lezzjonijiet ta' reviżjoni b'kollaborazzjoni mad-Dipartiment tal-Edukazzjoni. Il-lezzjonijiet ta' reviżjoni li qed jingħataw b'xejn huma fil-Malti, l-Ingliż, matematika, fiżika u bioloġija. Studenti bejn il-15 u d-29 sena li weħlu f'wieħed minn dawn is-suġġetti setgħu japplikaw biex jattendu lezzjonijiet b'xejn 3 darbit fil-ġimgħa fuq perjodu ta' 5 ġimgħat. F'Settembru mbagħad ikunu jistgħu jerġgħu jagħmlu l-eżami tas-SEC. Kull student seta' jażel sa massimu ta' 3 suġġetti biex jattendi lezzjonijiet ta' reviżjoni mogħtija minn għalliema professjonali. Bi kważi 630 applikant, il-matematika kien l-iktar suġġett li applikaw għalih. Il-lezzjonijiet qed jingħataw filgħodu f'ċentri edukattivi fil-Mosta, Bla tal-Bajda, Raħal Ġdid u Viktorja Għawdex. Iktar minn 5,000 student ibbenefikaw minn dawn il-lezzjonijiet mindu l-iskema bdiet 10 snin ilu. 60% ta' dawn l-istudenti li parteċipaw f'dawn l-aħħar snin irnexxielhom fil-fatt jimmiljoraw itejbu il-marka tagħhom. Apparti minn hekk 90% tagħhom ukoll li huwa persentaġġ importanti ħafna li dawn komplew bl-istudji tagħhom. U wieħed juri li l-għan ta' din l-inizjattiva intlaħaq tajjeb. Fi żjara f'wieħed miċ-ċentri fejn jingħataw il-lezzjonijiet ta' reviżjoni, il-Ministru għall-Intern, Sigurtà u Xogħol, Byron Camilleri, u l-Ministru għall-Edukazzjoni, Sport, Żgħażagħ u Innovazzjoni, Clifton Grima, sejħu dawn il-klassijiet ta' reviżjoni bħala espressjoni ċara ta' ġustizzja soċjali. Qalu li bl-appoġġ ta' dawn il-lezzjonijiet iktar studenti qed jirsistu biex ikomplu bl-istudji tagħhom u bekk iżidu l-prospetti ta' impjiegu ta' edukazzjoni.